Minkejja ċokon ta' dan il-pajjiż ninsab kburi bil-ħidma sfiqa ta' riċerka li l-Università ta' Malta qed twettaq. Inwedkom illi flimkien ma' sħabi deputati dejjem sibu appoġġ u sostenn mingħand il-Partit Nazzjonalista. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta l-4 żar l-Università ta' Malta akkumpanjat mix-Shadow Ministers Justin Schembri, Ivan J. Bartolo, Graham Bancini u Ryan Kallus fejn kienu mill-qwajn mir-rettur tal-Università ta' Malta Professur Alfred Vella. Fil-qa inizjali li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista ta' spiega dwar ix-xogħol tal-RIDT Research Innovation and Development Trust illi minnu tagħmel partu ukoll ix-Shadow Minister Claudette Buttigieg. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-Università ma tistax titħalla waħedha ma tkun parti minn ħidma konġunta mal-Gvern. Meta kollu, sfortunatament f'dan il-budget jidher illi l-Gvern mhuwiex kommess jinvesti bisħieħ fl-għajnuna tar-riċerka. Hija ħasra illi anke għall-budget tas-sena d-dieħla il-budget allokat għar-riċerka fih l-Università baqa' l-istess pas-sena l-oħra. Meta inti qed nitkellmu magħhom qed jittappjaw f'ħafna fondi Ewropej, però sfortunatament il-fondi lokali allokati propju minn dal-budget baqa' l-istess pas-sena l-oħra. Alex Borch saħaq li l-ħidma trid tkun waħda konġunta bejn il-Gvern kif ukoll mal-privat sabiex minna jkun jista' jgawdi l-frott il-pubbliku huwa sostna li jinsab verament kburi b'din il-ħidma li turi kemm tassew it-teorija jitfit mal-prattika tista' tagħti riżultati eċċezzjonali. It-teknoloġija li hawn u il-persuni dedikati u l-professuri u r-riċerkaturi li hawn dedikati biex jaraw li jkomplu jirriċerkaw hija impressjonanti u anke l-kollaborazzjoni mal-industrija privata u mad-dipartimenti u l-aġenziji tal-Gvern hija wkoll xi ħaġa importanti ħafna sabiex naraw li r-riċerka ma tibqax fuq l-iskaffa imma tiġi applikata fil-ħajja kuljum. Huwa żar il-ħidma li qed issir fil-qasam tal-inġinjerija kif ukoll tal-informatika partikolarment fis-settur tal-intelligenza artifiċjali, ħidma kontinwa u riċerka li qed twassal sabiex televa l-prodott Malti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li dan kollu qed jagħti l-għodot meħtieġa sabiex l-Università ta' Malta tkompli timbotta l quddiem l-istudenti kif joħorġu fid-dinja tax-xogħol. Nixtieq nirringrazzja ovvjament kull min laqana hawnhekk fl-Università hija xi ħaġa pożittiva li niskopri aktar l-importanza tal-Università u hija wkoll iktar importanti li naraw li l-edukazzjoni tibqa' tkun priorità ta' kull gvern. Ir-rettur tal-Università ta' Malta ringrazzja lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch talli f'daqstant perjodu kmieni fit-tmexxija tiegħu għaraf l-importanza li jixħed l-attenzjoni tiegħu fuq l-ħtieġa tar-riċerka fih dan din l-istituzzjoni edukattiva illi propju tagħmel parti mill-ewwel 3% tal-universitajiet madwar id-dinja.